Il-Gvern Malti se jkompli jassorbi il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels f'dawn iż-żminijiet ta' sfida hekk kif kaġun tal-gwerra fl-Ukrajna il-prezz tal-enerġija fl-Ewropa olosow il-fuq. Rimarka dan il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti mal-medja fit-tmiem is-summit informali tal-Kunsill Ewropew fil-kapitali taċ-Ċekja Praga. Waqt dan is-summit informali tal-Kunsill Ewropew, il-mexxejja Ewropej qablu li huwa kruċjali li prezzijiet tal-enerġija madwar l-Ewropa joqsu għal familji u negozji. F'din il-laqa il-mexxejja baqgħu ma qablux kif se jkunu qed iraħħsu l-kontijiet tal-enerġija. Dr. Abela hawnhekk sostna li se jkun is-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell li se jsir bejn l-20 u l-21 ta' Ottubru li ġej li se jiddetermina l-qbil bejn il-mexxejja Ewropej. Il-laqa ta' ġimgħatej oħra se tkun kruċjali dwar it-triq il qudiem li se tieħu l-Unjoni Ewropea fir-rigward tas-settur tal-enerġija. Id-diskussjoni fil-verità ilha għaddejja għal numru ta' xhur iżda l-pressjonijiet qegħdin jitilgħu. Allura l-importanza li d-deċiżjonijiet jittieħdu dwar kif jekkux bi price cap fuq iż-żejt, jekkux bi price cap fuq il-prezz tal-gass, jekkux bi price cap fuq il-prezz tal-elettriku. Hemm diversi metodi u dawk ġew diskussi madwar il-mejda wkoll issa stat għat-tekniċi li jkomplu d-diskussjonijiet nittama illi fil-Kunsill formali issa li se jkun qed jinżamm ġimagħtejn oħra inkunu nistgħu nibdew nieħdu l-ewwel deċiżjonijiet konkreti. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-poplu Malti mhux se jkun qed jintlaqat minn dawn il-miżuri għax il-Gvern qed jissussidja ż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels. Fil-każ tal-poplu Malti mhux se jara impatt dirett ta' dawn id-deċiżjonijiet għaliex fl-aħħar xhur aħna ħadna deċiżjoni strateġika illi nassorbu bħala gvern il-prezz tal-kontijiet tad-dawl kif ukoll tal-fuels. Imma naturalment imbagħad jekk aħna se naslu għal soluzzjonijiet fejn dawk il-prezzijiet se jkunu qegħdin jitbaxxew, allura se jkun qed jibbenefika l-istat, se nkunu bħala stat qegħdin nifrankaw il-flus u allura nkunu nistgħu wkoll niddiversifikaw dak li nkunu qegħdin nifrankaw f'aktar proġetti. Possibilità li qed tissemma bejn il-mexxejja Ewropej hija dik ta' prezz massimu dwar il-gass. Malta hija waħda minn 15 il-Stat membru tal-Unjoni Ewropea li qed jimbuttaw il-qudiem il-proposta ta' limitu massimu fuq il-prezz tal-gass bilan li l-elettriku li jiġi ġenerat mill-gass ma jibqax bil-prezzijiet esaġerati ta' bħalissa. Waqt din il-laqa komplet id-diskussjoni dwar l-iżviluppi li għaddejjin bħalissa fil-gwerra fl-Ukrajna fejn il-ġimgħa li għaddiet stess il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea rrifjutaw u kkundannaw bil-qawwa l-annessjonijiet illegali ta' artijiet Ukreni imħabbra mir-Russja. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li Malta qiegħda u se tkompli tipprovdi s-sapport neċessarju lill-Ukrajna filwaqt li qed taċċetta t-tmiem pakkett ta' sanzjonijiet. Il-Prim Ministru Malti sostna li pajjiżna huwa l-unika stat membru tal-Unjoni Ewropea li ġie elett fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u pajjiżna se jkompli jitkellem favur it-tmiem tal-gwerra fl-Ukrajna. Fl-istess waqt pajjiżna se jkompli jisħaq fuq il-bżonn tal-għajnuna umanitarja li tasal għand dawk l-aktar fil-bżonn. Intant, matul il-jum tal-ħamis, il-Prim Ministru Robert Abela ħasem fil-laqa li saret bej 44 mexxej mill-kontinent Ewropew li hija msejħa il-Komunità Politika Ewropea. Waqt l-intervent tiegħu f'din il-laqa fejn ġew diskussi diversi temi fosthom il-paċi u s-sigurtà, l-enerġija u l-klima, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li jeħtieġ kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi Ewropej u ħidma kollettiva biex jiġu indirizzati l-isfidi preżenti, speċjalment dik taż-żieda fil-prezz tal-enerġija. Kompla li l-Gvern Malti huwa impenjat kif diġà għamel li jkompli jipproteġi liċ-ċittadini vulnerabbli minn kontijiet għolja tal-enerġija. F'din il-laqa il-mexxejja Ewropej qablu dwar il-bżonn tal-paċi u l-għaqda fil-kontinent Ewropew. F'din il-laqa fi Praga kien hemm qbil bejn l-Armenja u l-Azerbajġan biex ikun hemm missjoni ċivili tal-Unjoni Ewropea sabiex ikun hemm waqfien mill-ġlied bejn dawn iż-żewġ pajjiżi.